Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-investiment ta' €1,000,000 li għamlet il-kumpanija Oxford House f'immodernizzar li se jtejjeb l-operat ta' kuljum tal-kumpanija u jsaħħaħ in-negozju billi jiġi assigurat li l-klient jirċievi l-aqwa prodott possibbli. Il-kumpanija għażlet ukoll li tinvesti fl-identità tagħha u f'sit elettroniku aktar modern biex jintlaħqu l-għanijiet kollha tal-kumpanija. Il-Prim Ministru Robert Abela innota kif din il-kumpanija baqgħet tevolvi u turi r-reżiljenza tagħha fi żmien ta' sfida billi komplet tinvesti u tiżgura kontinwità fl-estensjoni tas-servizzi. Il-kap eżekuttiv ta' Oxford House, Marco Gallia, spjega li l-klijenti huma fil-qalba ta' dak kollu li tagħmel il-kumpanija u saħaq li din l-identità l-ġdida tirrifletti d-dedikazzjoni u l-impenn tagħha. Il-kumpanija uriet l-apprezzament tagħha wkoll lejn l-għajnuna li offra l-Gvern biex ikompli jsostni n-negozji f'dawn iż-żminijiet u tenniet l-impenn tagħha biex flimkien mat-tim ta' 70 impjegat kompli tikkontribwixxi lejn l-ekonomija lokali permezz ta' beħ ta' kwalità li toffri lil klijenti diversi.